Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Christopher Salma. Puti, illum nibdew iż-żmien ta' kuljum, iż-żmien ta' matul is-sena, iż-żmien tal-ħajja normali, iż-żmien li fija issa ngħixu dak li jiċċelebrajna, dak li jgħixna fil-miliet. Ngħixu iż-żmien ta' kuljum biċ-ċertezza li verament Alla sar bniedem bħalna u qiegħed fostna. Huwa żmien li issa aħna wkoll nibdew nimxu wara dak li sejħilna. Dawn is-sibijiet f'moħħna ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li sseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut. Alla fl-imoddi kellem lil missirietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U l-Iben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li naddafna minn dnubietna, għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-għoli ta' smewiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli, daqs kemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal lill-Alla: Inti ibni, jien illum nissiltek. Jew jiena nkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad hu jdaħħal l-ibnu kbir fid-dinja. Jgħid ukoll: ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu nadoraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Ngħidu: nadoraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu ħafna gżejjer. Is-sewwa u l-ħaq is-sisin ta' tron tiegħu. Ngħidu: nadoraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Jaraw il-popli kollha s-sebħ tiegħu. Qudiemu jinxteħtu l-allat kollha. Ngħidu: nadoraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Għax int, mulej, inti l-għoli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Ngħidu: nadoraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Inqumu murrif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, jgħid il-mulej. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kum.
Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej max-xatt il-baħar tal-Galilea, lemaħ lil xmun u lil ħoħ Indrej qegħdin ikalaw ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. Minnu fih telqu ixbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħoħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwew xbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Kif edna fil-bidu tal-quddiesa, illum il-liturġija tal-Knisja tibda dak li nsejħulu iż-żmien ta' matul is-sena, iż-żmien tan-normalità. Spiċċaw il-festi. Imma l-festa qegħdin hemm mhux biex sempliċement nagħmlu festa, imma biex imbagħad dak li nirċievu f'din il-laqgħa tagħna mal-mulej fil-jiem tal-festa, issa huwa żmien li ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum. X'iċċelebrajna fil-miliet? Iċċelebrajna li Alla mhuwiex il-bogħod mill-bniedem. Rajna kif Alla sar bniedem bħalna. Rajna kif Alla oġbu jinżel u jgħix magħna u jsir fraġli bħalma jiena fraġli jien u int. Bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Imma l-kemm għandu ġnub, iċċelebrajnih il-bieraħ, refa' fuqu id-dnub tiegħi u tiegħek. U allura issa kif se ngħixu? Din hija d-domanda. Il-Vanġelu ċar jagħtina r-risposta għal din il-mistoqsija profonda ta' ħajjitna. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Indem ifisser intebaħ bl-iżbalji tiegħek, itlob maħfra lil Alla u emmen fl-Evanġelju. Li temmen fl-Evanġelju ma jfissirx iżżomm l-Evanġelju f'moħħok, imma temmen l-Evanġelju jfisser dak li hemm fil-Vanġelu, dak li l-mulej qed jgħidlek, għax anke l-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba, issa mela ibda għejxa. Għejxa fil-ħajja ta' kuljum. Il-Vanġelu ma jistax jibqa' ktieb fil-Bibja fuq xkaffa, imma l-Vanġelu huwa il-ħajja tiegħi normali ta' kuljum, ta' kif jiena ngħix ir-rapport tiegħi ma' Alla u ma' ħuti. Mhux ta' bxejn imbagħad il-Vanġelu jagħtina eżempju tal-ewwel dixxiepli għall-kelma li l-mulej jgħidilhom ejjew warajja, iħallu x-xogħol ta' qabel u jibdew ħajja ġdida, ħajja ta' dak li jimxi fuq dak li jgħidlu l-mulej. Ejjew nitolbu din il-grazzja lill-Omna Marija hawnhekk, aħna li qegħdin f'dan is-santwarju ta' Pinu, dak kollha li qegħdin isegwuna minn fuq il-mezzi soċjali. Ejjew nitolbu ilha din il-grazzja li aħna wkoll bħala nkunu nies lesti li nimxu fuq il-kelma li jgħidilna l-mulej. U magħha aħna wkoll ngħidulu mulej ħajsir minni skont kelmtek. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla ejjew ħuti jeżies inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk missier Qaddejs għall-Knisja mqazza tiegħek.
għar-rajja spiritwali tagħna, partikolarment għall-isqof tagħna Anton, illum qed jiċċelebra wkoll eluq snienu, biex ikompli jsostni warajna u jsemmalna il-leħen tiegħek biex aħna wkoll nimxu warajk, nitolbu. Nitolbuk mulej għal mexxejja tal-pajjiżi biex huma jarfu jgħinu l-bniedem jgħix l-umanità tiegħu, nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex waqt li narfu il-fragilità tagħna fiduċjusi fl-imħabba tiegħek lejna nersqu lejk bindiema u nitolbuk il-ħniena, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej bierek il-familji tagħna, qaddishom f'ismek u għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna u għamil li kull bniedem jaqbeż bil-ferħ għad-dera tiegħek fostna u b'kuraġġ u b'ħeġġa jimxi warajk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristus Jiedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristus Jiedna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewijiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħaj il-ħobs,
rad il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħ u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati jarina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, u ruħi tkun fejn.
nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti tġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristu Siedna. Nidu flimkien it-tliet Avamarijiet. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.